Il-Gvern se jirrevedi l-liġijiet bilan li jdaħħal pieni aktar ħorox marbuta ma' vjolenza li ssir fl-iskejjel u f'postijiet fejn ikun hemm it-tfal. Il-ġimgħa l-oħra nanna ta' student tal-primarja ġiet immultata 4,000 euro u sentenza żbiża ta' ħabs wara wieġbet ħatja li aggrediet lil-kap tal-iskola mill-Kulleġġ Santa Margherita. Is-Sur Patrick De Celis, il-Prinċipal tal-Kulleġġ Marija Reġina, sostna li dan u pass pożittiv u li għandu jwassal il-messaġġ ta' tolleranza zero għal vjolenza fl-iskejjel. Jiena naħseb li għandu jsir minn kollox sabiex jingħata messaġġ ċar li hija tolleranza zero dak li huwa vjolenza. Ixini minn fejn ġejja, kull min jagħmilha huwa ħażin. Allura jiena nemmen illi ħadkun pass tajjeb. Għaliex dak li jkun jaf illi mhux aċċettabbli xi ħadd fil-qadi ta' dmiru jew qed jagħti eżempju ħażin lill-istudenti tagħna ikun vjolenti meta xi ħaġa ma marritx tajjeb. Is-Sur De Celis żied jgħid li minkejja li dawn il-każijiet huma rari, ħafna drabi l-argument jinqala minħabba nuqqas ta' diskussjoni bejn l-edukaturi u l-ġenituri. Normalment li jiġri jkun illi ikun hemm nuqqas ta' ftehim. Ħafna drabi nindunaw illi il-bażi huwa li ma kienx hemm diskussjoni. Allura xi ħadd ħa idea ħażina u baqa' biha bla ma ddiskuta. Flok ma jiddiskuti bil-kwiet, dan ħa azzjoni vjolenti. Il-Prinċipal sostna li vjolenza f'postijiet fejn ikun hemm it-tfal mhix aċċettabbli għax qabel kollox l-istudenti jkunu qed jingħataw eżempju ħażin. Eżempju li jġib fix-xejn it-tagħlim jingħataw l-istudenti dwar kif isolvu konflitt u kif jiddialogaw minflok jirrikorru għal vjolenza. Ħafna drabi l-ġenituri huma raġonevoli ħafna imorru għand il-kap tal-iskola, għand il-prinċipal, jgħidu x'inhu d-dwejjaq tagħhom, jgħidu fejn mhux jaqblu magħna, ma jkun ġara xejn. No, pjaċir meta jiġi xi ħadd hawnhekk pereżempju jgħid li isma' m'aħniex naqblu mas-Sur Mast, eċetera. Imma spjegajtulu s-Sur Mast u spjegalkom min-naħa tagħkom, allura x'in il-problema? Ħan jieħdu deċiżjoni li hija tajba għall-tfal tagħkom, għall-istudenti tagħkom. U għatem jgħid li pieni aktar ħorox mhux biss se jkunu qed jissalvagwardjaw l-għalliema iżda l-istudenti innifishom u lil dawk kollha li jaħdmu fis-settur tal-edukazzjoni. Jiena naħseb li ma nidħolx għall-għalliema biss. Jiena naħseb li ngħid illi l-Istat u l-edukaturi għandhom ikunu salvagwardjati. Kull min jaħdem għandu jkun salvagwardjat li meta mar l-ġurnata tax-xogħol tiegħu m'għandux jiġi aggredit bl-ebda mod. Laqqas jekk jagħmel żball.